Il-Linja Nazzjonali tal-Ajru l-Air Malta ġarret kważi 250,000 passiġġier f'Awwissu li għadda, li kien ifisser ukoll l-aqwa Awwissu fl-istorja tagħha ta' 45 sena. Ċifri pubblikati mill-Linja tal-Ajru juru li l-Air Malta ġarret aktar minn 248,000 passiġġier fuq rotot skedati u chartered matul ix-xahar l-aktar biżel tas-sena. Dawn ir-riżultati jisbqu r-rekord intlaħaq f'Awwissu tas-sena li għaddiet. Fil-fatt imqabbel ma' Awwissu tal-2018, l-ajruplani tal-Air Malta ġarrew 4,800 passiġġier aktar. Stqarrija tal-Air Malta kwotat li ċ-Chairman tal-Air Malta in-nutar Charles Manjon li jilqa' dawn ir-riżultati pożittivi għall-linja tal-ajru Maltija f'suq tassew kompetittiv. Qal li dawn iċ-ċifri jkomplu jikkonfermaw li l-linja tal-ajru miexja fit-triq it-tajba, filwaqt li l-Air Malta qed tkompli taħdem sabiex ittejjeb l-operat u l-qasam kummerċjali. F'dawn l-aħħar snin l-Air Malta għamlet bosta tibdil fosthom iż-żieda fil-flotta ta' 3 ajruplani Airbus A320neo u żieda ta' 25 rotta ġdida biex bekk l-Air Malta qed ittir lejn 42 destinazzjoni. Iċ-Chairman tal-Air Malta tenna li ħafna affarijiet kellhom jinbidlu u saru sagrifiċċji. Iżda llum bosta jinsabu sodisfatti għax qed jaraw l-Air Malta bħala kumpanija tal-ajru li qed tikber mill-ġdid. Min-naħa tiegħu il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi qal li d-direzzjoni li ħadet l-Air Malta fl-2017 qed tħalli l-frott mixtieq. Filwaqt li dawn ir-riżultati jiġdu li l-linja tal-ajru qed turi li tista' tikkompeti u tikber f'suq li fih sfidi kbar. Qal li l-Gvern se jkompli jaħdem mal-partijiet interessati kollha involuti fis-settur tat-turiżmu biex jiġbdu l-istess ħabel biex il-kumpanija tkompli tikseb aktar suċċessi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.